fit-tmiem il-qudiesa solenni fil-Knisja Arċipretali ta' Bormla li kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħal okkażjoni biex jitkellem ma' ta' Bormliżi preżenti għall-festa kemm ġewwa kif ukoll fit-toroq tal-lokalità. I just live a fast life, forget about the past, I numb out to escape my fear. Hemm u sab l-okkażjoni biex jitkellem ma' dawk preżenti dwar diversi suġġetti ta' interess għalihom, fosthom il-banda, il-klabb tal-futbol St. George's u anke ċ-ċentru soċjali li jagħmel parti mill-Knisja. Filwaqt li fil-każin tal-banda St. George u kien mistieden jiffirma l-ktieb tal-viżitaturi, fil-każin tal-futbol ra plakka kommemorattiva li kienet għadha kif ġiet inawgurata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat minn ta' deputati tad-distrett kif ukoll kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.